Konsli u ambasċaturi għal Malta se jiena taw apparat li jistgħu jġorru magħhom biex ċittadini Maltin li jgħixu barra jġeddu l-passaport tagħhom. Dan se jsir b'għajnuna ta' konsli jaħdmu viċin komunitajiet Maltin. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella fejn intqal kif l-inizjattiva Council on the Move se tnaqqas ħafna skarriċ. Nieħdu eżempju, Maltin minn Kalifornja kien ikollhom jagħmlu vjaġġ twil għal Washington biex iġeddu l-passaport tagħhom, vjaġġ li jġib miegħu bosta spejjeż. Din issa ser tinqata. Kabbarna skema tal-bidu timetable fejn ħajkunu qegħdin imorru l-konsli tagħna bl-apparat li huwa portable. Għadevem, jekk il-konslu jiġi ġo Kalifornja u, tal-dikum ma jiġi involvi ħruħu xejn. Kull ma din iċċarġaw, over and above il-fiz normali huwa 100 euros li hija merija, meta tqabbel ma' dawn l-ispejjeż. Proprju issa għadu kemm xi ħadd ikkummentana l-Awstralja biex mur minn Perth għal Brisbane, jew kellha biex mur Melbourne, għandek flight ta' 5 sigħat u tiġihom over $2,500. Ġifiri dana huwa ovvjament avantaġġ. Dan se jkun proġett pilota mifrux fuq sentejn u se jibda f'Toronto, Washington, Londra, Ruma u Melbourne. F'każ li jkun suċċess hemm il-ħsieb li jkun estis għal pajjiżi oħra. Il-ħtieġa ta' din l-inizjattiva nħasset bl-introduzzjoni ta' passaporti biometriċi. L-apparat kien diġà disponibbli, però saret ħidma sabiex tkun assigurata informazzjoni sensittiva. Għall-Konslu Malti f'San Francisco Louis Vella, is-sistema se tqarreb servizzi konsolari lejn il-Maltin. Din hija pass l-qudiem pass importantissimu ħafna. Jiena dejjem kont tal-opinjoni li l-Kunsil tal-Maltin li jgħixu barra u jgħad mix-xogħlijiet prinċipali tagħna u il għaliex ġejna mwaqfin. Hija il għaliex kien hemm nuqqas kbir ta' servizz għall-Maltin li jgħixu barra biex jakkwistaw jew iġeddu passaport. Għandna ħafna ċittadini Maltin li passaport Malti biss għandhom. X'in jiskadi da ma jistgħu marru mkien. Għaliex? Il għaliex biex jiġeddu jew biex jagħmlu passaport ġdid jridu jivvjaġġaw 3,000 mil, jridu jivvjaġġaw 5 sigħat u nofs aeroplan. Jaqsmu 3 sigħat ta' time difference between minn California għal Washington. Il-proġett mhux se jilqa' biss applikazzjoni ta' passaporti, imma se jinkludi wkoll is-servizzi konsolari. Tal-bit li jirriflettu l-imħabba li ċittadini Maltin għandhom lejn pajjiżna. Għalhekk staqsejna dwar kif iċ-ċittadini Maltin barra minn Malta qed iħarsu lejn pajjiżna. Ħafna minnhom ikollhom dik iċ-ċerta nostalġija Malta m'għadix li kienet u fejn għadu kif kien sewwa. Jiġifieri huma jifhmuha li l-pajjiż ma jistax jieqaf jistennihom, imma jiftakru Malta kif ħallewha. U meta jiġu hawnhekk jaraw dan il-progress, jaraw dan l-ekonomija għaddejja u xogħol bħalissa għaddejja xogħol tajjeb ukoll, jieħdu pjaċir.